Grazzi għal għajnuna finanzjarja mingħand il-Malta Freeport Terminals flimkien mal-Malta Freeport Corporation, l-iskola primarja ta' Birzebbuġa se jkollha psikoterapista fuq bażi full-time. Dan għad-dispożizzjoni kemm tal-istudenti kif ukoll tal-għalliema matul is-sena kollha. Is-Sur Mas Jean-Pierre Mikallef ispjega li l-iskola fiha 630 student li ġejjin minn 40 pajjiż. Ħajkonna psychotherapist full-time fl-iskola tagħna illi ħajn it-tfal fil-problemi personali tagħhom soċjali ta' mġiba u ta' dixxiplina. It-tfal ta' Birzebbuġa kemm matul is-sena skolastika kif ukoll anke waqt skola sajf. Dan qed isir bħala parti mill-proġett Blossom tal-Malta Trust Foundation. Iċ-chairperson tal-fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, spjegat li din mhix nefqa imma investiment. Huwa maħsub biex li ngħinu l-tfal jiġu empowered f'dak li hija reżiljenza. Dawk li huma challenges fil-ħajja li fin-normalità daw challenges ma jonqsux, speċjalment is-iktar biktar l-effett ukoll tal-pandemija fuq is-saħħa mentali anke tat-tfal. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Terminals, Alex Montebello, qal li b'dan l-investiment qed tinżera żerrija importanti għall-futur. Huwa pjaċir u unur tagħna illi ngħinu f'dan il-proġett sabiex inkomplu nrawmu iktar l-tfal ta' Birzebbuġa f'ambjent aħjar għal-jom kif ukoll għall-bqija tal-komunità. Il-prinċipal tal-kulleġġ esprima x-xewqa li din l-inizjattiva tinfirex fl-iskejjel kollha Maltin u Għawċin.